jiena learning support educator illi naħdem għal dawn l-aħħar 20 sena f'dan il-qasam dejjem m'emmint soċjetà inklusiva kelli l-opportunità li naqgħad ma' grupp ta' professjonisti madwar id-dinja f'Made Project fit-Turkija fej il-samna u ta' kontribwixxejt l-idejat tiegħi. Nirringrazzja ħafna ta' din l-opportunità fej tallimt u jiena ċerta li l-istudenti tiegħi ħajgwadanjaw mit-tagħlim li akkwistaj f'dan il-proġett.